fil-maqfra tal-nubiet, fil-qawwa mill-nubiet, fil-ħajja ta' żmien iċ-ċej. Amen. Ħames grazzi marbutin ma' din id-devozzjoni partikolari ħafna. L-ewwel grazzi. Ġesu jgħidilna fit-22 ta' Frar ħafna snin ilu. Meta Ġesu jitrina bħal dan il-kwatru li għandna quddiem u jgħidilha kull min ikollu dan l-immaġni tiegħi u tkun imbieka ipoġġiha fid-dar tiegħu, ipoġġiha fil-kamra tiegħu. Jiena nwieħed żewġ affarijiet. L-ewwel waħda niddefendih kontra l-għadu tiegħu. Jiġifieri kontra x-xejtan. Ġesu ħares u tieni fil-mument tal-mewt jiena preżenti nidħol għandik ir-ruħ. Missieret jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ, id-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija n-nubit tagħna għal dak tad-dinja kollha. Ġie il-passjoni ħarxa tiegħu. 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 It-tieni grazzi marbuta ma' din it-tip, ma' din it-tara, mal-koronella. Hija speċjali talba li xi qed induru lejn Alla missieru qed ngħidulu tħares lejn il-bejtna. Ħenna lina. ħares lejn ibnik il-ħasis, ħares lejn il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità, ħares lejn il-passjoni ħarxa tiegħu. U ħenna lejna. U Ġesu stess kemm darba qalilha li Santa Faustina li min jitlob il-koronella jiġieli grazzi kbar. U taħħini partikolari l-iktar hija qawwija fit-tlieta ta' wara l-Rosetta u speċjali il-ġimgħa. Ġesu ma jibatniex Ġesu jibatna u jiġi magħna stess.
Messerete nella frile Giselle Yen Ru Divinità Divinitari Sina Gesù Cristo il partito della Nuova Giselle Yen Ru Civilizazioni Arciati Gesù Cristo il Civilizazione Arciati Giselle Yen Ru Civilizazioni Arciati Gesù Cristo Zeit,
Thank you.
Schietuvati, Gesù Cristo, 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 Schietuvati, Gesù Cristo,
Fissa Gesù Cristo, che tu hai il Signore, fammi sempre stare
Ġesu sejjaħ it-tnax u beda jibgħat fil-waqt Ġesu issihom biex ma jagħmlu xejn magħhom u beda jibgħat orġa waqt il-flus irtiegħu. Imma jilbsu Ġesu issihom biex ma jagħmlu xejn magħhom u beda jibgħat orġa fejn tibqa' dar irtiegħu fiha imma jilbsu Ġesu issihom biex ma jagħmlu xejn beda orġa fejn tibqa' dar irtiegħu fiha imma jilbsu Ġesu issihom biex ma jagħmlu xejn ħareġ orġa fejn tibqa' dar irtiegħu fiha imma jilbsu Ġesu issihom biex ma jagħmlu xejn ħareġ orġa fejn tibqa' ma kaċċaw fiha imma jilbsu Ġesu issihom biex ma jagħmlu xejn ħareġ
il-ħidma u l-awtorità ta' Ġesu li taħdem ġewwa fikom. Aħna mhux tibża mhux tagħtaw qalbkom mhux tibku mhux mamma mija fiex wasalna aħna rridu naġixxu bil-qawwa tal-ispirtu billi taħdem ġewwa fina qawwa tal-Ispirtu tal-Alla. Ġesu illi taħdem ġewwa fina għal din is-sidrom tieħdu xejn magħkom. Ġesu meta jibgħathom għal din is-sidrom qawwa tal-Ispirtu tal-Alla. Ġesu illi taħdem ġewwa fina tal-Alla. Il-missjoni tagħkom tħossukom